Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fin-nies u kien għalhekk li wellet il-kunsilli lokali. Kienet din il-viżjoni ta' Edi Fenekadami, il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jemmen li stajna nieħdu rajna fidejna bl-indipendenza u li kapaċi nikkompetu mal-pajjiżi tal-Ewropa bis-sħubija tagħna. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività ta' ċelebrazzjoni tal-25 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali. Differenza waħda netta bejn Partit Laburista, Gvernijiet Laburisti u Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista li jemmen fil-poter u l-Partit Nazzjonalista li jemmen fin-nies. Adrian Delija qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għandu għal xi jiċċelebra għax tal il-poplu l-Konsilli Lokali, il-Gvern bħala rigal tal-25 sena saraq lura mingħand il-Kunsilli il-poteri, il-fondi u dritt li jieħdu d-deċiżjonijiet dwar il-lokal tagħhom. Deċiżjonijiet dwar l-iskart, it-toroq, il-gwardjani u iktar. Gvern li qed ikompli jipprova jerġieħu l-kontroll ta' kollox f'idejh. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija rrefera r-rapport li kien għadu kemm preżenta fil-Parlament l-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Electrogas. U qal li hu surreali li mentri r-rapport jgħid li dan il-proġett seraq mill-poplu 200 miljun euro u li d-dokument sħiħ u kundanna qawwija dwar kif saru l-affarijiet, il-Ministru Konrad Mizzi donnu qed jgħix f'xi pjaneta oħra u jinsisti li r-rapport kien xhieda ta' kemm saru sew l-affarijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dawk il-200 miljun setgħu intużaw għal dawk il-pensjonanti li jollitilhom il-kera, għal dawk li €2.33 ma għamlu xejn biex jittaffilhom it-toqol tal-ħajja, għal dawk iż-żgħażagħ li jkollhom jieqfu mill-istudju ta' 15-il sena biex jikkontribwixxu l-familja u għal ħafna affarijiet oħra. Adrian Delija għalaq id-diskors tiegħu billi ħeġġeġ dawk preżenti biex jibqgħu jagħtu l-kontribut tagħhom. Għamlu kuraġġ, emnu fikom infuskom, aħsbu, emnu, umu, tkellmu, il-pajjiż għandu bżonkom. Indirizzaw ukoll din l-attività id-Deputat Robert Kutajjar u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley. Robert Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista huwa komdu u gburi bix-xogħol tal-Kunsilli għax kienu li wellidhom u qal li anke mill-Oppożizzjoni il-partit qed jibqa' jaħdem tant li ppreżentat minn proposta lill-Gvern għat-tisħiħ tagħhom. Clyde Pooley ringrazzja lil dawk kollha li taw kontribut fil-Kunsill u fakkar f'dawk li m'għadhomx magħna. Tul l-attività jingħataw rikonoxximent numru ta' sindki u kunsillira li servew jew għadhom iservu fil-lokalità tagħhom.